Il-membri tal-Scouts tal-Mosta issa għandhom campsite u ċentru ta' attivitajiet. Dan wara li tul dawn l-aħħar 3 snin il-Mosta Scout Group kien impenjat f'xogħol biex jirranġaw jagħti wiċċ ġdid lil batterija li kienet tintuża fi żmien l-Ingliżi. Kien fl-2012 li l-grupp tal-Scouts tal-Mosta wara x-xewqa li din il-batterija li kienet mitluqa tgħaddi f'idejn il-grupp biex tkun żviluppata u titgawda minn kulħadd. 4 snin wara fl-2016, il-Kunsill Lokali tal-Mosta immexxi mis-sindku ta' dak iż-żmien, il-membru parlamentari Edwin Vassallo, għadda din il-batterija lill-Scouts. Ir-riżultat tal-ħidma tal-Scouts tista' titgawda issa mill-membri tal-grupp, kif ukoll wieħed jista' japprezza żbuħija ta' dan il-post storiku. Il-ħadd filgħodu saret l-inawgurazzjoni ta' dawn il-faċilitajiet li tbierku mill-Arċiprit tal-Mosta. Saru wkoll xi diskorsi fosthom mid-deputat Edwin Vassallo, mid-deputat Alex Muscat, mis-sindku attwali Kit Kassar li kien ukoll wieħed mill-membri ta' dan il-grupp u mill-Mosta Scout Leader Edward Vella. L-attivitajiet komplew tul il-ġurnata kollha fejn kull min attenda seta' jesperjenza il-ħajja ta' Scout għal ftit ħin.